fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Mulej kollox qiegħed taħt is-seta tiegħek u ħadd ma jista' jieqaf lir-rida tiegħek għax inti għamilt is-sema u l-art u l-ġubijiet kollha li jinsabu taħt il-firxa tas-sema. Inti sit u l-ħolqien kollu. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu lill-Alla naraw fiex inqasnieh, nitolbuh maħfra u nagħmlu ħilitna biex inwarbu dak kollu li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejn il-mulej. Inti li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom, mulej ħniena. Inti r-raj tajjeb li taref in-naġġ tiegħek, Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu l-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejjet Robert Ferrante. O Alla ta' dejjem tista' kollox, inti tfawar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xered fuqna l-ħnina tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Dak iż-żmien il-kelma tal-mulej għat-tieni darba waslet lil Ġona u qallu: Qum, mur f'Ninwe l-belt il-kbira u x'għandrila li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu il-mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira l-aħħar, trid 3 ijiem biex timxija. Ġona kif daħal il-belt beta ġurnata mixi, ix għandu jgħid. 40 jum ieħor u Ninwe issir ħerba. In-nies ta' Ninwe emnu f'Alla, niddew sawma u libsu xkejjer mill-kbir saż-żgħir. L-aħbar waslet għand is-sultan ta' Ninwe u qam minn fuq it-tron tiegħu, neħħa minn fuq il-mantel tiegħu, inkesa biex kora minn stab fuq il-irmiet. U ħarġu jixxandru jgħidu f'Ninwe, b'digrit tas-sultan u tal-kbarat tiegħu, la nies, la annimali, la bejjem u lanqas merħliet, ħadd m'għandu jduq xejn, u la jirgħu u lanqas jixorbu ilma. U jinksew biex kejjer, kemm il-bnedmin u kemm l-annimali, jgħidu b'qawwa lejn Alla, u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu l-ħażina u mill-ħsara li jagħmel bidejh. Min jaf jekk Alla jibdilux jisobih u bid-durmir kollha mixewla tiegħu u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu u reġa' lura minn triqthom il-ħażina u Alla rraġġa' bdielu bid-deni u qal li kien se jagħmlilhom u m'għamlux. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien, jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Min iħlar tinsejjaħlek mulej, isma' Sidi l-leħen tiegħi. Ħajkunu bidnejk miftuħa, jien nitolbok bil-ħniena jgħidu flimkien, jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ? Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimu fil-biża' tiegħek ngħidu flimkien.
jistenna Izrael il-mulej, għaxant il-mulej mittieba u bil-fidwa għandu bil-kotra, u li jifdi l-Izrael meħtijietu kollha ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Ħin jadawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u biħarsuha. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien huma mexxin Ġesu daħal f'raħal u laqetu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellu oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħha fuq ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad reset u qalt lu mulej min tixtara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuqi biss, mela qgħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha, Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hija meħtieġa u Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej. Namlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis fuq il-Vanġelu tal-lum jitkellem minn żewġ aħwa, Marta u Marija. Issa dawla oħli l-Ġesu għandhom. Imma Ġesu ifaħħar lil Marija għaliex? Għaliex apprezzat aktar il-preżenza ta' Ġesu fid-dar tagħha. Fil-waqt illi Marta donna insiet illi fid-dar tagħhom hemm Ġesu, tant illi baqet għaddejja bil-ħafna xogħol tad-dar. U naturalment Marta kienet aljanata u Ġesu rid jagħtiha lezzjoni. X'qalla Ġesu? Alla Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hija meħtieġa li oħtok Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdilix. U x'għażlet Marija? Li tisma' il-kelma ta' Ġesu. Issa eżis aħna wkoll nistgħu ngħaddu minn din l-aljenazzjoni, għandna elf ħaġa fuq ix naħsbu minn filgħodu sa filgħaxija. U jista' jkolli forsi lil Ġesu ftit insemmuh matul il-ġurnata ara kemm twila l-ġurnata u min jaf kemm il-minuta fija. Allura ma jkunx ħaġa ħażin jekk kemm il-darba inwarbu dawk il-5 minuti u nfaħru lil Ġesu għax ħafna drabi ninsewh, nkun aljenati. U allura ħafna drabi jeżis illi fil-ħajja tagħna ta' kuljum imisna forsi aktar ħwejjeġ importanti li għandna naħsbu fuqhom, speċjalment il-preżenza ta' Ġesu f'ħajjitna. Kemm hija importanti il-preżenza ta' Ġesu f'ħajjitna. U allura ma għandna nħallu ebda ġurnata tgħaddi mingħajr ma nsejħu l-isem tal-mulej. U għalhekk aħna fis-Salm 138 hemm sentenza sabiħa ħafna fejn aħna nitolbu lil Ġesu ngħidu l-mulej, inti tarbinni u tarafni, inti taf meta noqgħod u meta nqum. Kemm hija sabiħa din is-sentenza.
li nkun qegħdin nġibu l-ħsieb tal-preżenza tal-Alla. Jiġifieri mhux li aħna orajt b'seq waħda rridu nkunu hawnhekk f'din id-dinja. Imma bis-seq l-oħra importanti li naħsbu ftit għal fuq għax aħna maħniex maħluqin għal din id-dinja, aħna maħluqin għal Alla biex immorru ingawduh għal dejjem bil-wieqfa. Din it-talba sirin nagħmluha għas-sinodu tal-isfijiet li bħalissa hija truma u qegħdin jipprovaw jagħmlu minn kollox l-isfijiet, kulħadd jagħti l-idea tiegħu biex joħroġ xi ġid għall-Knisja omna. Inresqu dan it-talb tagħna lill-Ispiritu Santu ħalli mulej tal-Knisja li jmexxija fil-medda ta' żmien u biħlewa jħeġġiġna biex timxi l-qudiem għalhekk ngħidulu ejja mulej Spiritu Qaddis li ġeddet kollox. Ejja mulej Spiritu Qaddis li jiġġedded kollox. Ejja Spiritu Qaddis Ruħ tal-Knisja, iġma' faqda sħiħa waqt il-frott li tħabbrik it-tama u l-kull xewqa tajba ta' kull min jagħti semu fl-Assemblea tas-Sinodu tal-Isqfijiet nitolbu. Ejja mulej Spiritu Qaddis li ġġedded kollox. Ejja nifs ħlejju ta' Alla li f'Ġesu iħeġġeġ mill-ġdid il-fjamma tnemnem u tidritta mill-ġdid il-qasba imawġa nitolbu. Ejja mulej Spiritu Qaddis li ġġedded kollox. Ejja Spiritu ħalli li ssaħħaħ mill-ġdid il-għadam niexef, tiġbor mill-ġdid lill-mitlufa u ġġib mill-ġdid il-ftijiem fost dawk li ma jarfux lil xulxin nitolbu. Ejja mulej Spiritu Qaddis li ġġedded kollox. Ejja nara iħeġġeġ ta' Alla li jissaffi kull ħsieb ħażin, teqret u tibdel kull niket fena ta' ħajja ġdida nitolbu. Ejja ġmil taż-żejr u l-fqir, saħħaħ il-arusa tal-ħaruf bid-dmuħ ta' dawk li jħobbu l-paċi u dawk li għaddhom il-għaxq għall-ġustizzja nitolbu. Ejja mulej Spiritu Qaddis iġġedded kollox. Ejja maħfra ta' Alla u għatina n-nifs tiegħek li jaqadna mill-ġdid u jagħmilna tas-sew aħwa nitolbu. Ejja mulej Spiritu Qaddis li ġġedded kollox. Ejja tama tal-Knisja u qajjem fija l-ħolm u x-xewqat skont il-qalb ta' Alla, dak li f'għajnejn il-bnedmin jidher li ma jista' qatt iseħħ nitolbu. Ejja Spiritu Qaddis ġedded kollox. U fl-aħħar nagħmlu it-talba tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u għatina li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl biex bil-qawwa tiegħek iseħħ fina r-rieda kollha tal-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti bid-dnob tiegħi naffili.
itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla li missier li jista' kollox. Il-qamolej l-offerti li għas-sagrifiċċju ma' abbordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna f'dawn l-misteri tas-sema jahna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem ikullhom kien raddulek ħajr bibnek rażi Ġesu Kristu l-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox. Li inti battunna bħala Salvatur feddej. Magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għal-ħajja. Għalek flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nagħmilek. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tal-id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta u l-mulej kull il-koppa temile kull il-sin jistqar Ġesu għalek aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nraddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem bid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Robert Ferrante li jogħġbok issa jaħlu għal għandek minn din id-dinja.
għamel kif huwa bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek. Ekku kol fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna, f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-bir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ma' San Ġużepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-Qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil noħat jalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub mimħarsa minn kull inkwiet. Aħna mistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikun jiswew lilna li se tqarrabna bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja dan għal-ġisem b'widdem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol tagħti is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Grazie Signor Alla, nħobbok Signor Alla. Bil-wieqfa ngħidu tliet avamariet il-Madonna għal paċi fid-dinja biex ma jkunx hawn iktar gwerer. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li s-sagrament li biħt qarbinna ikun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħan ja bil-fer taqlu b'safin,
مريم خانينا من قلبنا نطلبوك علمنا دايم بزيت توليدك نحبوك مروا في الباce ta' Kristu.